la tniktux lill-Ispirtu tAlla illi bih intom is-siġillati għal jum il-fidwa. L-Ispirtu Santu jitnikket. L-Ispirtu Santu jitnikket anke minna l-insara. L-Ispirtu Qaddis jitnikket meta hemm id-dnub. L-Ispirtu tal-verità jitnikket kull fejn hemm l-elt u l-errur. L-Ispirtu li glorifika lil Kristu jitnikket meta Kristu huwa diżonorat. Illum se nitkellem dwar 5 erruri, 5 żbalji relatati mal-Ispirtu Santu li huma fostna l-Evanġeliċi u anke li hemm fil-Kristjaneżmu il-barra mill-knejjes Evanġeliċi. Naturalment mhix taħdita faċli. Nippreferi kieku nitkellem affarijiet pożittivi u mmexxu. Ma l-Iskrittura hija mogħtija lilna għat-tagħlim għaċ-ċanfir u għat-twiddib u taħriġ fil-ħaq u kollox hemm postu. Però rrid nkun ċar mill-bidu li l-attitudni tiegħi mhix waħda negattiva li hija taw biex insawwat il xi ħadd. Imma biex il-koll flimkien nikkonsidraw dawn il-5 affarijiet li se nsemmi. Ejja ngħidu li ma naqblux f'kollox flimkien. Ma jimpurtax. Imma jimporta ħafna illi dak li tajt l-Iskrittura fuq l-Ispirtu Santu nikkonsidrawh b'attitudni ta' talb u b'serjetà. Għaliex dak kollu li Alla jgħid dwaru nnifsu, inkluż dwar it-tielet persuna ta' Trinità mqazza, hija kruċjali għal ħajja Kristjana tagħna. Fil-Proverbji hemm miktub illi il-ġrieħi ta' ħabib huma faithful. Ħabib kultant jgħidlek kelma li tkun iebsa, imma qed jgħidilek għax iħobbok. U dak li qed nagħmel jiena. Ikkonsidraw dak li se ngħidu. Ejja niżnuh sewwa, ejja niddiskutuh, ejja mmorru d-dar u nkomplu naħsbu fuqu. 5 erruri semmejt. L-ewwel waħda nsibuha il-barra mill-Kristjaneżmu, f'dawk il-gruppi kultant ngħidulhom setet bħal Jehovah Witnesses, illi jiġħdu li l-Ispirtu Santu huwa persuna. Għalihom l-Ispirtu Santu huwa forza, huwa sempliċement qawwa bħal meta tajt l-elettriku jew ir-riħ, affarijiet hekk. Issa aħna nemmnu li l-Ispirtu Santu hu qawwi. L-Iskrittura titkellem fuq il-qawwa tal-Ispirtu Santu bħalma titkellem fuq il-qawwa ta' Kristu. Imma Kristu mhux sempliċement qawwa, il-qawwa hija waħda mill-attributi tiegħu. Imma mhux sempliċement forza, u l-istess mod il-qawwa hija waħda mill-attributi tal-Ispirtu Santu, ma l-Ispirtu Santu huwa persuna. U persuna rrid infisser xi ħadd illi jaħseb, xi ħadd li għandu rieda, xi ħadd li għandu emozzjoni. U jekk naqraw il-paġni tal-Iskrittura x'jgħid fuq l-Ispirtu Santu, elenkajt ftit minnhom, l-Iskrittura tgħid li l-Ispirtu Santu jaf, li jgħallem, l-Ispirtu Santu għandu fema, għandu rieda, l-Ispirtu Santu iħobb, jitkellem, jibgħat, isejjaħ u jitlob. Dawn huma affarijiet biss li jagħmluhom persuna. Xi ħadd, mhux sempliċement forza. Darba minnhom kont Bible study, ma nafx tiftakarx kont għandek Jane. Ma dan il-ġufni li kien influenzat mill-Jehovah Witnesses. U konna bil-qiegħda fuq il-mejda qegħdin nitkellmu fuq dawn l-affarijiet u qallu l-Ispirtu Santu għalija forza. Għatlu ejja nagħmlu l-affarijiet ċari. Jekk huwa forza biss mhux persuna, allura l-Ispirtu Santu ma jitnikkitx le, għalli għandek raġun. Għatlu imma jekk
huwa persuna jitnikket. Għalliva naqblu. Għalli ma l-iskrittura mkien ma tajt li l-Ispiritu Santu jitnikket. Għatlu ejja, sib, Efesin kapitlu 4 vers 30. U rajtlu dal-istess vers li rajt fil-bidu. U la tniktux l-Ispiritu ta' Alla, l-Ispiritu Santu ta' Alla li bih intom is-siġillati għal-jum il-fitwa. Għatlu skont l-iskrittura, l-Ispiritu Santu jitnikket iva jew le. U niftakar, għamel ħafna ħin ta' skiet perfett. Ma tkellemna xejn. Naħseb għamilna minuta jew 2 silenzju perfett. Dak kien il-mument tal-verità tiegħu. Sfortunatament, ma ħadux. Nitlob biss l-Alla li lilu nies bħalu jeħlisom minn errur gravi bħal dan. L-Ispiritu Santu huwa persuna. It-tieni ħaġa, it-tieni żball relatat mal-Ispiritu Santu dik kienet fuq il-persuna tiegħu issa dwar il-ħidma tiegħu. U żball dwar l-Ispiritu Santu huwa l-ekumeniżmu ħansejjaħlu fals. Għax hemm ekumeniżmu tajjeb ukoll. L-idea illi l-Kristjani ta' kull lewn, ta' kull denominazzjoni, ta' kull bixra għandhom jinaqdu fl-imkien u laqda qisha biha u laqda imposta. Imma meta neżaminaw dan il-moviment ekumeniku li beda qisu 100 sena ilu u llum huwa dominat mill-Knisja Kattolika. X'inhu l-frott tiegħu? L-Ispirtu li suppost qiegħed jaħdem f'dan il-moviment, qiegħed iġibhom lill-insara fiftiem aktar ċar tal-verità tal-Evanġelju. Jew qegħdin nitkellmu fuq tip ta' unità superfiċjali ibbażata fuq ejja nħobbu li xulxin u b'dominanza ta' knisja waħda partikolari. Taħsbu li huwa l-Ispirtu tal-verità illi f'dan il-moviment ta' nies li jsejħu lilhom infushom aħwa Kristjani għandek min jemmen Evanġelju mod u għandek min jemmen Evanġelju totalment il-kontra. Min jemmen li aħna ġustifikati bil-fidi biss, bil-grazzja biss, permezz ta' Ġesu Kristu biss u għandek fuq in-naħa l-oħra nies li jgħidu li huma ġustifikati bil-fidi u bil-merti, bil-grazzja u bl-opri u bi Kristu bil-Madonna u l-qaddisin kollha. Dawn huma evanġelji totalment differenti minn xulxin. Ħbieb, m'iniex qed ngħid min għandu raġun u min m'għandux, sempliċement qed ngħid illi xi ħadd għandu tort, xi ħadd mhux isegwi l-Evanġelju veru. Dik mhix għaqda. L-aħwa dik mhix għaqda ekumenika li jrid l-Ispirtu Santu. U tant marru fl-estrem illi issa qegħdin jagħtu tama ta' salvazzjoni mhux biss il dawk illi għall-inqas fl-isem huma nsara, imma lil kulħadd il-Buddisti, l-Ateisti, l-Induisti, l-Ateisti wkoll, kulħadd kull min għandu rieda tajba, suppost se jsalva jekk hu jimxi skont il-kuxjenza tiegħu. Dan hu li jgħalmu uffiċjalment fil-pretka tal-ewwel tas-sena il-Papa Franġisku jgħid lin-nies tad-dinja kollha aħna l-koll aħwa, aħna l-koll għandna missier wieħed, hemm toroq differenti li jkoll iwaslu għand il-missier. U jiena kontra dan kollu mpoġġi biss sentenza waħda li qal Ġesu, jienu it-triq, jienu l-verità, jienu l-ħajja, ħadd ma jmur għand il-missier ħlief biha. Dawn in-nies ta' parsi ekumeniċi qegħdin jagħtu tama falsa ta' salvazzjoni, l-Ispirtu Santu huwa l-Ispirtu tal-verità illi ġie biex jikkonvinċi lid-dinja li għandha żball dwar id-dnub. U x'inhu l-iżball tad-dinja dwar id-dnub? X'inhu l-iżball tad-dinja dwar id-dnub? Li ma jemnux f'ismi. U aħna qegħdin jgħidulhom, intom ma temnux f'isem Ġesu ma jimpurtax xorta waħda ħassalva bit-triq tagħkom. Dawn huma nies illi qegħdin ikasbru li Kristu u jagħtu tama
fals ta' salvazzjoni lil tant miljuni ta' nies. Dan l-ekumenizmu fals tal-era moderna mhux xogħol l-Ispiritu Santu. It-tielet żball illi se nitkellem fuq huwa u din issa ħanidħlu ġewwa fid-dar tagħna, dar evanġelika, dar tagħna. L-idea illi l-Ispiritu Santu huwa superflu taż-żejjed u n-nieqes ngħaddu mingħajru. U għalkemm ħadd minnha mhu ħajgħidha b'fommu stqarrija bħal din, imma kultant bil-imġieba tagħna. U mhux għaliex ma semmihx biss tal-Ispiritu Santu, tista' semmih minn filgħodu sa flaxija. Imma mbagħad tagħmel fattik u ma timxix skont il-kelma tiegħu, dak ma jfissirx li qiegħed tafda fl-Ispiritu Santu, qed tafda fl-erf tiegħek. Imma l-idea li l-Ispiritu Santu huwa superflu huwa taż-żejjed u n-nieqes hija waħda illi teqret il-ħajja mill-Knisja. Għaliex l-aħwa? Isimgħu nis-senajt. Alla kull ma jagħmel fina, kull ħaġa tajba li jagħmel fina, jagħmilha permezz ta' l-Ispiritu Santu. Min weldek mill-ġdid? Huwa l-Ispiritu li jagħti l-ħajja. Min iqazzek? Min jibdlek fi xbija ta' Kristu? Min jipproduċu fik l-imħabba, il-ferħ, il-paċi, il-ħniena, il-ħlewwa, il-fidi, it-tjieba, ir-rażna. Dawn huma kollha frott l-Ispiritu Santu li bis-saħħa tal-laħam ma nistgħux nipproduċuh. Wa l-Ispiritu Santu biss illi iżomna mexjin fi triq li twassalna l-glorja. Minajru ma nservux imqarsija waħda bis-saħħa ta' ġisimna. Huwa bih li intom is-siġillati għal-jum il-fidwa. Alla ma jagħmel xejn fina ħlief permezz tal-Ispiritu Santu u ma jagħmel xejn bina fid-dinja jekk ukoll mhux permezz tal-Ispiritu Santu. Jekk nitolbu, aħna laqqas biss nafu kif nitolbu għall-Ispiritu Santu illi jgħinna fid-nufijiet tagħna u jitlob għalina. Jekk hija li pritkar, tista' tipritka l-aktar pritka u diskors sabiħ u elokwenti bħalli kieku. Il-pritkar tiegħi se jibdel il-qalb ta' xi ħaġa jekk ma jkunx l-Ispiritu Santu li jaqbad dik il-kelma u japplika fil-qalb tal-individwu. U l-evanġeliżmu, intom tieħdu qawwa għal-inna Ġesu wara li jiġi l-Ispiritu Santu fuqkom u tkunu xhieda tiegħi sew f'Ġerusalemm u kemm fil-Ludija kollha, fis-Samarija u sa truf l-art, inkluż Malta. U bil-qawwa tal-Ispiritu Santu li aħna nistgħu nevanġilizzaw id-dinja. Aħna ma nistgħu nagħmlu xejn jekk mhux bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. U l-mulej Alla iġibna kultant fi kriżi. Nitkellem għalija nnifsi u naf li ħafna minnkom għaddejtu minn xi forma ta' kriżi spiritwali f'ħajjitkom. Illi meta tara id-djufija tiegħek personali, id-dnub tiegħek li taqa' u terġa' taqa' u tiżbalja u l-mod kif niddiżonoraw lil Alla b'imġibitna aħna li ngħidu li aħna ta' Kristu. U Alla jippermettihom dan l-affarijiet. Jippermettilna naqgħu u nafġu biex nirrealizzaw kemm aħna xejn mingħajru. Biex induru lejh b'indiema u nitolbuh mulej kun int li bl-Ispiritu tiegħek tqawwini biex neħles u nirba' fuq id-dnub personali tiegħi u biex inkun qaddis għalik. Mument oħra ta' kriżi ngħid għaliha jiena meta nħares lejn id-dinja madwari, meta nħares lejn pajjiżna stess u nara kemm hi qalb ta' żonqor li ma jridux in-nies jisemgħu il-messaġġ ta' sabiħ tal-Evanġelju. Li xxandrilhom il-messaġġ sabiħ ta' grazzja ta' maħfra b'xejn. U la jgħidulek iva u la jgħidulek le x'importani. X'importani. U tħossok tajt ma
Għandna Vanġelu tant sabiħ, għandna offerta ta' grazzja, ta' maħfra, ta' salvazzjoni kbira. U tant nies jibqgħu b'qalbhom qiebsa u ma jilqgħux. U f'mument bħal dak irridu nirrealizzaw ukoll li Alla huwa aktar potenti, li l-Ispirtu Santu huwa aktar qawwi mill-qalb qiebsa tal-bniedem u meta jrid u kif iridu iva l-Ispirtu Santu kapaċi jaqbad dik il-mannara u jkisser il-qalb qiebsa tal-bniedem u jibdel il-qalb għal waħda tal-laħam. Għalhekk f'mument ta' kriżi bħal dawn, ejja ma mmorrux nitgerfxu u nibdew nagħmlu gimmicks u nippruvaw nikkupjaw il-mod kif id-dinja tippromovi lilha nnifisha bil-gimmicks tagħha. M'għandniex għalfejn is-servizz tal-Knisja nibdluh f'kunċert. M'għandniex għalfejn nużaw wediet folot li jekk taċċetta li Kristu ħadkun b'saħħtek mill-bidu sal-aħħar. Jew li inti ħassir sinjur. Dawn huma tagħmiet u wediet folot li mhumiex fl-Evanġelju. Ejja nkunu fidili lejn il-kelma. Ejja nipritkaw l-Evanġelju kif inhu bis-sabiħ u bl-ikraħ tiegħu. U mbagħad meta jrid u kif irid l-Ispirtu Santu kapaċi jmiss il-qlub. Nixtieq ukoll nitkellem fuq suġġett ieħor. Il-magħmudija tal-Ispirtu Santu. Kien Ġesu li wieqed lill-apostli u lid-dixxiepli li wara tluħ tiegħu se jagħtihom il-wegħda tal-Missier li huwa l-Ispirtu Santu. Ibqgħu Ġerusalemm ftit jiem oħra, 50 Pentekoste u Kristu iżomm il-wegħda tiegħu, Alla jżomm il-wegħda tiegħu u jibgħatu mis-sema lill-Ispirtu Santu fuq l-ewwel dixxiepli. U hemm għandna il-bidu tal-Knisja kif nafuha aħna. U interessanti li s-sinjal li ta' li l-ewwel dixxiepli kien li jitkellmu bilsna diversi. U dakinhar f'Ġerusalemm kienu miġburin nies lut u prożeliti mill-Ewropa kollha. U l-koll semgħu jitkellmu kulħadd bil-lingwa tiegħu il-messaġġ l-opri kbar ta' Alla. Għax dak kien sinifikanti għal-Lut li issa l-poplu ta' Alla m'għadux biss il-nazzjon tal-Lut biss l-Iżraeliti imma issa Alla l-Ispirtu ta' Alla kien ħajaħdem u jiġbor minn nies mill-popli kollha tad-dinja poplu għal Ġesu Kristu. L-Apostlu Pawlu jitkellem dwar il-magħmudija tal-Ispirtu Santu u jgħid ukoll x'inhu s-sinifikat tagħha. Issemgħu dal-kliem, issemgħu sew. Għax bħalma il-ġisem hu wieħed u għandu ħafna membri u l-membri kollha ta' dan il-ġisem għalkemm huma ħafna huma ġisem wieħed, hekk ukoll hu Kristu. Għax bi-spirtu wieħed aħna il-koll sew lutu kemm ġentili, sew il-sira u kemm ħelsin, konna mamdin f'ġisem wieħed għax aħna l-koll xrobna minn spirtu wieħed. X'qed jgħid Pawlu? Ikkonsidra ġisem huwa magħmul minn membri diversi, imma il-koll flimkien huma mgħuqudin għajdu li intom f'ġisem wieħed u l-Knisja hija l-istess. Għandek membri differenzi, għandek lut, għandek dawk li huma ġentili, għandek nies minn kull sfera tas-soċjetà, irġiel, nisa, irrispettivament minn dak kollu li huwa fuq barra, il-koll kemm aħna uniti fi Kristu, ġisem wieħed, il-Knisja ta' Kristu. Tajjeb? U għalfejn aħna ġisem wieħed, għalfejn aħna uniti. Għax, jgħid l-Apostlu Pawlu, bi-spirtu wieħed aħna l-koll konna mamdin f'ġisem wieħed. Bil-magħmudija tal-dan l-Ispirtu, magħmudija tal-Ispirtu Santu, aħna kollha konna miġburin f'dan il-ġisem il-Knisja ta' Kristu. U dan aħna nemduh. L-Evanġeliċi kollha jemmnu fil-magħmudija tal-Ispirtu Santu. Id-differenza naturalment tiġi imma din il-magħmudija meta isseħħ. Ħafna storikament kienu jisostnu li l-magħmudija tal-Ispirtu Santu isseħħ immedjatament
mal-konverżjoni, ma' twelid mill-ġdid. Meta għandek il-fidi, meta inti emmint fi Kristu, inti wkoll irċivejt l-Ispirtu Santu. Per eżempju, f'Galatin kapitlu 3, meta l-Apostlu Pawlu kien qiegħed ikellem lil dawn l-insara, għalilhom intom ma tiftakrux illi kif irċivejtuh l-Ispirtu Santu, mhux meta smajtu l-Evanġelju u emmintu. U jaqqad Pawlu żewġ barkiet li rċivew fl-istess ħin, il-ġustifikazzjoni u l-mamudija tal-Ispirtu Santu fl-imkien. Meta emnu għalilhom intom kontu ġustifikati u intom kontu wkoll irċivejtu l-Ispirtu Santu. Infanti l-Iskrittura tgħid ċar illi jekk m'għandekx l-Ispirtu ta' Kristu, m'intix ta' Kristu. Fi kliem ieħor, ma tistax tkun nisrani jekk inti m'għandekx l-Ispirtu Santu. Għaliex? Għax l-insara kollha huma membri fil-Knisja. Hija kontradizzjoni illi tajt illi inti membru fil-Knisja meta m'għandekx l-Ispirtu Santu. Għax huwa l-Ispirtu Santu li jdaħlek biex tkun membru fil-Knisja ta' Kristu. Issa napprezza wkoll li hawn ħafna insara ħuti li jiena nħobbhom qishom bħala insara jgħidulek le. Il-mamudija tal-Ispirtu Santu tiġi hija distinta mit-twelid mill-ġdid u tiġi aktar il-qoddim fl-esperjenza ta' dak li jkun. U per eżempju, naħseb jiena kieku jkolli nipprova niddefendi din il-pożizzjoni ngħid hu l-insara jew id-dixxiepli li kien hemm f'Pentekoste. Kienu jemmnu f'Ġesu? U r-risposta hija ovvjament iva, kienu jemmnu. Imma kellhom l-Ispirtu Santu sa dak il-ħin? Kien magħhom, imma kien fihom? Le, ma kienx. Tajli qed tara kif tista' tkun temmen fi Kristu u tkun għadek ma rċivejx l-Ispirtu Santu u vera. Però ejja naraw x'jgħid Ġesu dwar din il-ħaġa. Dan qed jitkellem qabel il-mewt u l-passjoni tiegħu u l-qawmin tiegħu. Ġesu qal hekk: min jemmen fiha, kif qalet l-Iskrittura, joħroġ minn ġewwa fih xmajjar ta' ilma ħaj. Imma dawn ix-xmajjar ta' ilma ħaj, dan qalu għall-Ispirtu li kellhom jirċievu dawk li jemmnu fih għax kien għadu ma ingħatax l-Ispirtu Santu billi Ġesu kien għadu mhux glorifikat. Dik hija r-raġuni għalfejn kienu jemmnu m'għandhomx l-Ispirtu Santu, għax Kristu kien l-ewwel kellu jmur fis-salib, imut, ikun midfun, jitqajjem, ikun merfuħ lejn is-sema, ikun glorifikat fis-sema, imbagħad jaqlanna din l-għotja tal-missier, il-weda tal-missier u jibata. Ġifieri ma naħsibx li tista' tuża l-okkażjoni ta' Pentekost biex tagħti prova li inti tista' temmen u ma jkollokx l-Ispirtu Santu. Hemm eċċezzjoni jew tnejn oħra fl-Iskrittura li hemm ir-raġunijiet tagħhom. Imma ejja nagħmluha ċara din. Illi skont l-Iskrittura jekk inti m'għandekx l-Ispirtu tal-Alla, inti m'intix ta' Kristu, inti m'intix Kristjan. Li tkun Kristjan, li temmen fi Kristu, ifisser u kun ċert li inti għandek l-Ispirtu Santu. X'inhi l-implikazzjoni ta' din id-dottrina, ta' dan it-tagħlim li l-mamudija tirċivija xi żmien wara? Araw tasbux bħali. Jekk dan huwa minnu, ifisser li l-Knisja ta' Kristu hija maqsuma fi tnejn. Dawk li għandhom il-mamudija tal-Ispirtu u dawk li m'għandhomx. Mhux hekk? U din ma tifriċċi l-Knisja sempliċement bejn il-knejjes evanġeliċi ordinarji u l-knejjes li huma karizmatiċi u pentekostali. Dik ukoll għandek il-karizmatiċi illi għandhom u fajnejhom l-oħrajn li mhumiex karizmatiċi m'għandhomx il-mamudija tal-Ispirtu Santu. Imma anke fost il-knejjes li huma karizmatiċi u pentekostali, fihom hemm il-firda bejn dawk li għandhom u dawk li m'għandhomx. L-aħwa ma tarawiex vera ironika illi din il-verità qaddisa tal-mamudija tal-Ispirtu Santu li l-Apostlu Pawlu, ispirat mill-Ispirtu Santu, juża biex jafferma l-unità u l-għaqda fost l-insara kollha,
illum b'xi mod jew ieħor hija mawġa biex tallega diviżjoni qasma fil-Knisja ta' Kristu. L-aħwa ngħidilkom din b'serjetà, naħseb li dan inikked lill-Ispirtu Santu. L-aħħar punt. Nitkellmu ftit fuq il-mirakli. U l-mistoqsija li rrid nagħmel hija din. X'kien jew x'inhu lan l-iskop tal-mirakli? Għad ħsibta din il-mistoqsija? Taħseb li l-mirakli saru sempliċement biex ifejjaq lil-magħtub? Iva, ovvja. Imma għalhekk biss? Biex iqajjem raġel mill-mewt? Iva, imma għalhekk biss? Biex jagħti ikla ħobb suħud lill-grupp ta' nies? Għalhekk taħseb? Jew kien hemm skop ogħla u akbar minn hekk? Meta sejjaħalla lil Mosè biex imur jipriedka lil poplu ludi, Mosè beda kaxkar saqah, ma rridx imur, ma tixtort. U beda jġiblu skuża f'oħra. U qallu lil Alla Mosè, qallu imma dawn ħajdu li mhux vera li Alla derlek. U x'qallu Alla? X'taħ Alla? Qallu dak x'inhu? Dak il-bastun li hemm fidek, itfgħu mal-art u jsir serb u sar serb, qabdu minn dembu u reġa' sar bastun. Daħħal idek f'ħobbok u saret lepruża, erġa' daħħalha u reġgħet saret nadifa. Taħ l-abilità li jwettaq il-mirakli biex imur għand il-poplu talla biex jurihomlhom biex jawtentika biex jivverifika li Alla kien tassew batu u li l-messaġġ li kien qed jagħtihom ma kienx messaġġ ivvintat minnu imma l-messaġġ Talla għalihom. Ġesu l-istess ħaġa għamel mirakli imma bil-gżut u fejqan tal-ħobs li jimxi fuq l-ilma u dan kollu. Għalfejn għamilhom? Ħalli Pietru stess jispjeganna. Ja rġiel ta' Iżrael, qed jitkellem fil-priedka ta' Pentekoste. Ja rġiel ta' Iżrael, issemgħu dal-kliem, Ġesu ta' Nazaret, raġel muri minn Alla fostkom b'mirakli u eġubijiet u sinjali. Muri. Traduzzjoni oħra tajt, Alla taħ prova, autentikaħ, Alla l-missier, permezz tal-Ispirtu Santu li Ġesu Kristu taħ l-abilità li jwettaq dawk il-mirakli kollha biex juri li Ġesu huwa li bent Alla u li l-messaġġ tiegħu li kliem tiegħu mhux tiegħi għalilhom Ġesu imma ta' dak li batni. U l-apostli mbagħad wara li Ġesu telaq lejn is-sema afda lilhom biex ixandru dak li kien talmu minn għandu jixandruh lil kulħadd. Imma again, Alla tom l-abilità li jwettqu l-mirakli sabiex jawtentika il-messaġġ tagħhom kif naqraw fl-ittra lil Lut illi kif neħilsu jekk nittraskuraw salvazzjoni kbira bħal din li kienet l-ewwel imxandra mill-mulej u mwettqa għalina minn dawk li semgħuh. Alla wkoll jixdilhom sew b'sinjali u kemm b'eġubijiet u b'mirakli ta' kull xorta u doni tal-Ispirtu Santu skont ir-rieda tiegħu. X'kien l-iskop tagħhom il-mirakli li jitkellmu bil-sna oħra, illi fejqu, illi iqajmu mill-mewt, etc. X'kien? Kienet Alla qed jixed lill-apostli li dawn huma tassew il-messaġġiera tiegħi u dak li qed jgħidulkom huwa tassew il-kelma mis-sema, il-kelma ta' Alla. L-Apostlu Pawlu jgħid tassew is-sinjali ta' apostlu saru fostkom bis-sabar kollu b'sinjali eġubijiet u emil ta' seta. Emil ta' seta, mirakli, xi ħaġa li ma tistax tagħmilha bil-qawwa naturali tiegħek. Huma eġubijiet li tarhom li kapaċi tivverifikhom. Mhux xi ħadd li kellu ġieħ ta' ras u għaddietlu, imma xi ħadd li kien mejjed, stanga u jqum. Tajjeb, wieħed li kien ilu paralizzat snin sħaħ, kulħadd jaf bih, kulħadd kien jarah fil-portku tat-tempju u jiġi dan Pietru jgħidu f'isem ta' Ġesu Kristu u dak jaqbes. Affarijiet li huma wonders li inti tista' tivverifikhom mhux moħbijin. Huma wkoll sinjali u dan huwa l-punt kollu. Eġubijiet, mirakli bil-qawwa talla verifikabbli u fl-istess ħin huma pointers, huma bħal sinjal ta' traffiku li juruk xi ħaġa. X'inhuma juruk dawn
il-mirakli li wettqu l-apostli, illi l-apostli huma il-messaġġiera tal-Alla u l-messaġġ tagħhom huwa l-messaġġ tal-Alla għad-dinja. Ejja nifhmuha din. L-iskop tal-miraklu hu biex ikun l-autentiċitazzjoni, il-verifika, il-prova, l-evidenza tal-apostli u l-kelma tagħhom. Issa ovvjament iridu nsaqsu. Għadu Alla jwettaq mirakli bħal dawn illum. U jekk iva, għax issa din mistoqsija, għax naf li hawn ħafna evanġeliċi jemmnu li dawn l-istess mirakli naqraw fuqhom fit-Testament il-Qadim għadhom isiru illum. Jekk iva, lil min qed jagħtu xhieda? Min huma l-apostli illum? U x'inhi r-revelazzjoni ġdida li Alla qed jagħti permezz tagħhom? Mirakli huma prova tal-apostli. Mela jekk qegħdin isiru llum dawn il-mirakli, min huma l-apostli? Lil min qegħdin jivverifikaw? Lil min qegħdin jagħtu prova? Liema tagħlim ġdid qegħdin isostnu? Għaw evanġeliċi li jgħidulek iva, għaw apostli u għaw tagħlim ġdid, revelazzjonijiet ġodda qegħdin jingħataw illum. U dawn qegħdin ikunu għall-inqas konsistenti fl-iżbal tagħhom. L-għaw il-mirakli, għaw l-apostli u għaw tagħlim ġdid minn Alla. Jekk huwa dan, ngħidilhom bl-onesta kollha, għalfejn għadkom issejħu lilkom infuskom evanġeliċi. Għax evanġeliku huwa wieħed li jemmen f'sola Skriptura. Xi ħadd li jemmen li l-Bibja, l-Iskrittura mqazza hija mogħtija fi sħiħ, hija ċerta u hija biżżejjed għalina. Dawn in-nies qegħdin jgħidu le, dik tajba ma rridu iktar minnha. Jekk huwa hekk, jekk jogħġbok, neħħi t-titlu ta' evanġeliku tkunx ipokrita. Tajjeb? U lil min qegħdin, lil ma tip ta' nies qegħdin jibbustjaw, jagħtu evidenza. L-nies qaddisa, nies ta' integrità, nies ġenwini. Ma nies bħal Kenneth Hagin u Kenneth Copeland u Benny Hinn. Dawn huma champions ta' din il-pożizzjoni. Taħseb li Alla verament qiegħed jawtentika nies bħal dawn bit-teatrini tagħhom, bil-mod kif jiffrustraw in-nies u jimmanipulawhom. Ħbieb, l-Apostlu Pietru u Pawlu għajmu n-nies mill-mewt. Dawn ikollhom bniedem qudiemhom b'saħħtu bil-wifqa jonfulu f'wiċċu u jwaqqgħuh mal-art. Tistgħu tażlu intom min hu l-Ispirtu tal-verità, l-Ispirtu Santu u min hu spiritu ieħor. Ħbieb, dawn huma ċarlatani u jonqos anke minna li maħniex pentekostali u dawk li huma pentekostali u karizmatiċi lil dawn in-nies nikxfuhom u nurruhom u ngħidu kif inhi dawn huma profeti folots. Imma tgħid isma' jiena karizmatiku jien pentekostali, imma ma nemmenx illi Alla qed jagħti rivelazzjonijiet ġodda. Ma nemmenx illi hawn apostli illum. Nirringrazzja l-Alla għalik. Però ipprova ifhem l-inkonsistenza tal-pożizzjoni tiegħek. Fil-waqt li inti tajt li temmen li l-mirakli jingħataw b'sinjal għall-apostli u għal tagħlim ġdid għal rivelazzjonijiet ġodda, inti qed tneżża s-sinifikat tal-mirakli kif insibuhom fit-Testament il-ġdid, trid il-mirakli u ma tridx is-sinifikat tagħhom. Ħabib, dawk il-mirakli fenomeni li qed tara llum mhumiex l-istess mirakli li naqraw fuqhom fit-Testament il-ġdid. Għax l-iskop huwa differenti. Jiena nħeġġek jekk inti temmen li l-mirakli għadhom għallum. Erġa' saqsi lilek innifsek. L-iskop tagħhom huwa l-istess skop li naqra fuqhom fuq it-Testament il-ġdid jew le. U jista' jkun illi Alla tagħna
kelma sħiħa, kompleta, li ta' biżejjed provi illi dik hija l-kelma tiegħu, li l-iskrittura imqazza hija biżejjed għalina, li m'għandna bżonn l-ebda tagħlim ieħor. Ħbieb, x'jonqosna aktar mit-tagħlim tal-iskrittura mqazza? X'tagħlim ġdid jonqosna? Meta l-iskrittura turina l-Kristu, u għandna l-Kristu, fi Kristu ma jonqosna xejn l-aħwa. Ejja jkollna konfidenza sħiħa fl-iskrittura verifikata minn Alla permezz tal-mirakli, ejja naċċettawha kif inhi. Ir-riformisti f'seklu 16 kellhom l-istess inkwiet li għandna llum aħna. Għaliex kien hemm fuq naħa l-Knisja Kattolika li tajtu tajjer lill-Protestanti intom għandkom l-ebda mirakli, ara aħna għandna ħafna mirakli, żgur għandkom bżonn il-mirakli, għax mi ħaġġibu għad-dottrina tal-purgatorju. Jekk m'għandkomx il-power tal-mirakli li suppost qegħdin turu għalija vera. Intom għandkom bżonn il-mirakli għax intkom għandkom dottrini ġodda. Mbagħad kien hemm l-Anabattisti għall-inqas sezzjonijiet minnhom li wkoll kienu qegħdin jemmnu li hemm rivelazzjonijiet ġodda mingħand Alla. U Calvinu kiteb hekk, isemgħu din sentenza. Meta jiddomandaw minna mirakli, qed jaġixxu b'mod diżonest. Għaliex aħna mhux qegħdin insawru xi evanġelju ġdid, smajtuha? Imma qed inżommu dak l-istess evanġelju li l-verità tiegħu kienet ikkonfermata mill-mirakli kollha li wettqu Ġesu Kristu u d-dixxipli tiegħu. U jiena nistieden lill-evanġeliċi kollha, ejja nersqu lura lejn din il-pożizzjoni l-iskrittura hi suffiċjenti, sola skrittura m'għandniex bżonn rivelazzjonijiet oħra. Niġbru kollox fi ftit kliem. Ejja nagħtu ġieħ lill-Ispirtu Santu. Billi nilqgħu il-kelma tiegħu l-Iskrittura konvinzjoni u ma mmorrux lil hemm minn dak li hu miktub. Ejja nitħabtu biex inżommu l-għaqda tal-Ispirtu fir-rabta taslim mal-aħwa kollha. Ejja neħu kull fiduċja fil-ġisem u fil-laħam u fina nfusna u nafdaw fih f'kull qasam ta' ħajjitna. Mhux bil-ħila, mhux bil-qawwa, imma bl-ispirtu tiegħi jgħid il-mulej Alla tal-eżerċiti. U għad-dinja mbarra ejja nwissu lid-dinja u nxandru l-Evanġelju biex jindmu, biex iduru mill-errur tagħhom, biex jemnu fi Kristu għas-salvazzjoni tagħhom. U ejja mal-missier u mal-iben nagħtu glorja lill-Ispirtu Santu bħalma kienu jitolbu l-antenati tagħna fit-tieni seklu, glorja lill-missier u lill-iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen.